F'diskors negattiv u mimli dikjarazzjonijiet qarrieqa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sejjaħ lill-akbar kumpanija Amerikana Stewart Healthcare bħala ħallelin. Da ħallil. U dal-ħallil għax qabadnieh il-gvern għalilna serħu moħħkom għax issa ħajbijew il-ħallil ieħor. F'attività politika fir-Rabba Tgħawdex, il-kap nazzjonalista kritika l-ftehim li sar biex Stewart Healthcare li tmexxi 36 isptar fl-Istati Uniti u tħaddem ma' 36,000 ħaddiem tieħu f'idejha tmexxija tal-isptar ta' Għawdex, l-isptar Caring Grek u tagħti ħajja ġdida lill-isptar San Luqa. Dan jinbiss wara li l-kellim tal-Partit Nazzjonalista s-Saħħa Stephen Spiteri sejjaħ lil din il-kumpanija bħalas għal pajjiżna. Id-diskors negattiv tal-kap tal-Oppożizzjoni kompla dwar is-surplus li reġistra l-Gvern fil-finanzi pubbliċi tiegħu u li permezz tiegħu il-Gvern fost oħrajn se jagħti żidiet fis-salarji tal-għalliema wara staġnar ta' 20 ta' snin. Madankollu Delija qal li ma jafx fejn qed imur dan is-surplus. Dal-flus li naħsbu surplus li semmejt Fredrik li qed insaqsi fejn hu. Qed jammixna jillupjana. Il-kap nazzjonalista kritika wkoll il-proġett tal-Gvern dwar il-bini mill-ġdid tat-toroq kollha ta' pajjiżna b'investiment ta' 700 miljun. Ħajjan fuq 700 miljun biex it-toroq li għandna ħajarġa' jagħmilhom kif huma fejn huma u bl-istess mod. B'ton konfrontattiv, il-kap nazzjonalista tem jappella lin nazzjonalisti qudiemu biex juru li hawn minnu lesti jitkellem u jiġġieled u mhux jibżgħu joqgħod lura. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni ma kien xejn għajr diskors negattiv mibni fuq il-qerq li njora temi ta' importanza nazzjonali bħall-Air Malta. F'istqarrija l-Partit Laburista spjega li fil-qasam tas-saħħa ma sar ebda bejħ kif allega l-kap tal-Oppożizzjoni. Dwar il-proġett tal-Università Amerikana f'Malta, il-Partit Laburista qal li jirriżulta mill-kuntratt li danu biss għal skop edukattiv u l-miri mhumiex dawk illi semma l-kap tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Laburista qal li d-diskors tiegħu jixed propju lilu nnifsu illi tkellem dwar min jisraq lil poplu u bħalu seraq lil poplu eluf ta' euro f'taxxi li ma ħallasx lid-Dipartiment tat-Taxxi.